L-ex kap eżekuttiv tal-Awtorità tal-Artijiet James Piscopo rċieva numru ta' pagamenti mingħand il-kap eżekuttiv tal-Fortina lura fl-2019. L-istess sena li fiha Lenz tat il-barka tagħha deal li fisser serqa ta' miljuni mill-valutazzjoni vera tas-sit f'Taslima. Dan żvelaħ il-Journal Times of Malta fejn ġie spjegat li Piscopo daħħal aktar minn 50,000 euro matul dik is-sena mingħand żewġ kumpanniji illi si tagħhom huwa Edward Zamit Tabbona, CEO ta' Fortina Investments. James Piscopo jdaħħal 153,000 euro oħrajn mingħand kumpanija oħra li għandha x'taqsam ma' Zamit Tabbona bejn April tal-2020 u Marzu 2022. Fil-waqt li Zamit Tabbona u Piscopo ma ċaħdux li saru dawn il-pagamenti huma qed jgħidu li dan il-ħlas kien wieħed leġittimu u privat mingħajr ebda konnessjoni mal-ftehim tal-Fortina. Il-Times spjegat li rapport li nata l-Pulizija 3 snin ilu jidħol f'dettall f'dawn il-ħlasijiet ta' natura suspettuża u illi allegatament jgħajmu aktar sospetti b'rabta ma' ġir ta' txħim u korruzzjoni. Ir-rapport wera kif kontijiet bankarji ta' Piscopo rċevew flejjes kbar mingħand kumpaniji li għandhom rabta ma' Zamit Tabbona. U fil-waqt li l-Pulizija ma weġbux domandi brabta mill-investigazzjoni ta' dan ir-rapport, tajjeb illi jiġi notat illi fir-rapport tal-Awditur Ġenerali brabta mad-dil tal-Fortina isem James Piscopo feċċ ukoll. Dan kif ir-rappreżentant tal-kumpanija ammetta li avviċinaha l-assistenza u li kien hemm ħbiberija bejniethom illi tmur lilin minn dan il-ftehim. Tantu hekk illi Piscopo kien iddikjara konflitt ta' interess lura f'Settembru 2018 wara illi numru ta' ġurnalisti kienu staqsew dwar dan. Madankollu minkejja li tbiet mill-kumpanija u qal li dikjara konflitt ta' interess, s'April 2019 James Piscopo kien għadu jirċievi permezz ta' email il-minuti ta' diskussjonijiet li kien ikollu l-bord inkluż dwar il-Fortina preċiżament dwar il-valutazzjoni. Sentejn wara li ntlaħaq dan id-deal Piscopo beda jirċievi ħlasijiet ta' 11,800 euro fix-xahar minn kumpanija li fost is-sidin tagħha hemm Zamit Tabbona. Bil-ħlasijiet ilaħqu mal-153,000 euro għal xi pariri professjonali. Intant fix-xhieda tiegħu mal-NAO l-ex Chief of Staff fl-OPM Keith Kembri ikkonferma li kien ikollu laqat fil-ġimgħa ma' numru ta' uffiċjali għolja inkluż James Piscopo. Madankollu aktar tard ikkorreġa ruħu qal li qatt ma kellem lil Piscopo dwar dan id-deal. Ħafna sqarrijiet u fatti li f'dan il-każ kontinwament jikkontraddixxu lil xulxin abitudni sintomatika il ħafna minn dawk li kienu fil-Borma qed isofru minnha.